Dan iż-żmien ta' passjoni għandu jfakkarna fid-dbatijiet tagħna u fil-passjoni ta' Ġesu, iżda fuq kollox għandu jfakkarna wkoll fl-imħabba ġenwina fejn bniedem iħobb lil ieħor b'qalbu kollha. Saħaq dan l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma fil-messaġġ tiegħu brabta mal-ġimgħa mqazza hekk kif matul din il-ġimgħa il-Knisja tkun qed tiċċelebra l-akbar ġrajja għall-insara, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu Kristu. Waqt il-messaġġ tiegħu Monsinjur Tewma qal il-kelma passjoni għal Maltin u Lawċin ma tfissirx biss dbatija, iżda tfisser ukoll imħabba kbira li ħirġa mill-qalb tal-persuna u allura matul dan iż-żmien inkunu qed infakru wkoll kif għandha tkun l-imħabba tagħna lejn ħaddieħor. Meta aħna niċċelebraw il-passjoni ta' Ġesu, inkunu qegħdin infakru min-naħa d-batija tiegħu u d-batija tagħna, imma min-naħa l-oħra wkoll l-imħabba tiegħu lejna u kif għandha tkun l-imħabba tagħna. Meta nħarsu lejn Ġesu fid-batijiet tiegħu, Ġesu inkurunat bix-xewk, iflaġellat mal-kolonna, Ġesu mobi bis-salib, jew msallab, jew Ġesu mejjed. Dawn kollha jfakruna b'mod l-aktar faċli fid-dbatijiet tagħna, fl-esperjenzi li aħna u nies madwarna ngħaddu minnu. Huwa qal ukoll li Ġesu fl-imħabba li kellu lejn il-bnedmin oġbu li jsir wieħed minna u jgħaddi mill-istess esperjenzi tagħna. Monsinjur Tewma saħaq li anke jekk inkunu għaddejjin minn perjodu fejn inkunu rrabjati lejn Ġesu, huwa xorta jibqa' jħobbna. Dan iż-żmien tal-passjoni ifakkarna fl-imħabba kbira li Alla għandu għalina. Ifakkarna li Alla jħobbna kull wieħed u kull waħda minna fis-sitwazzjoni li jinsab fija. Anki saħansitra bid-nubit tagħna, dik il-kelma li Ġesu jgħid minn fuq is-salib, aħfrilhom u jiskużawhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Jgħidha għalija, jgħidha għalik, jgħidha kull wieħed u kull waħda minna. Monsinjur Anton Tewma saħaq li għalkemm dan iż-żmien ifakkarna fid-dbatija u fl-imħabba, dan iż-żmien għandu jurina kif għandha tkun relazzjoni tagħna mal-oħrajn. Din l-esperjenza tal-passjoni jurina kif għandha tkun ir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn, relazzjoni ta' mħabba ta' ħnina. Il-festa tal-Għid il-kbir tfakkarna li meta aħna nħobbu bħal Ġesu dejjem noħorġu rebbieħa. Jalla dan iż-żmien ta' dbatija mewt u qawmien ta' Ġesu ikun ukoll żmien mhux biss li jfakkarna fid-dbatija tagħna, fil-mewt tagħna, imma fuq kollox li jgħinna ngħixu ħajjitna ma' qudin waħda ħaġa waħda ma' Kristu l-Xoxt. Giulia Falzon għal Net News.